Entużjasti il-koll jaħdmu għal għan wieħed biex itellu spettaklu tan-nar mill-aqwa. Dan huwa dak li osservajna meta żorna lid-dilettanti tan-nar mill-aqda Każin Banda San Filip f'Ħażebbuġ li kienu qed jagħmlu l-aħħar tħejjiet tal-wirja tas-Sibt illi ġej. Din is-sena s-sorpriża hija l-istruttura ta' 13 metru għoli b'60 metru wisa'. Struttura li hija l-unika fil-forma tagħha u anke fid-dinamika tan-nar għax se tinħaraq b'2000 tir għal man-nar tal-ajru. Kit Kutajjar fissridna kif l-istruttura hija kompletament kompjuterizzata b'disa disinji differenti b'kollox u li bejn tir u ieħor ikun hemm biss madwar 3 sekondi. Għandek l-aspett ta' l-arti tal-piroteknika tradizzjonali flimkien ma' l-arti diġitali magħha li qed tissinkronizza kemm bħala safety u anke bħala visual biex jiġi jidher sabiħ. Fisser kif fil-proċess kienu tim wieħed li minn xahar wara l-festa tas-sena li għaddiet bdew jaħdmu. L-istruttura tellet minn bennej u hemm l-14 il-balla tal-konkos iż-żomma. Minn barra l-istruttura hemm ukoll il-ħruq tal-multali, blalen, beraq u kulur. U bħala anke ovvjament il-ħarqan tradizzjonali tal-Pyro Rhapsody li dejjem hemm il-proċess ta' simulation bil-computer bagħad il-manufattura, d-diżinn, kollox, ġifieri fiha x-xogħol. Sijaw nofs ta' spettaklu li tikkonsisti wkoll fuq dik li tissejjaħ ħarqa fuq l-idejn u li wkoll jista' jitgawda mill-pubbliku mill-Pjazza ta' Raħal stess. Kif qalilna d-dilettanti ieħor Mark Ċantar. Ħarqa jiġifieri ta' fuq l-idejn ngħidu aħna, mortaletti li jibdew fis-6 nofs tranżolazzjoni u mbagħad nibqgħu għaddejn kollu u bereq fid-9 nofs. Ġifieri jisu hawn nofsija fis-6 nofs u mbagħad nerġgħu nibdew fis-9 nofs għandna sagħtejn oħra. Ġifieri jiġi fis-6 nofs jibda l-ħruq tan-nur nhar is-Sibt. Fuq kollox iżda l-festa taż-Żebbuġin hija tassew teżor kulturali u li timmarka l-identità tar-Raħal kif qalilna Brian Bonnici. Jekk qed nitkellmu fuq del pjazza pereżempju, il-lajkla tal-pjazza ġiet inawgurata fil-festa ta' San Filip li kienet issir dak iż-żmien fit-12 ta' Mejju. Il-Gran Mastru Derawan fil-seklu 18 ġie propju għall-festa u dakinhar ukoll kienu ddeċidew li jagħmlu t-talba biex Ħażebbuġ isir belt. Mbagħad ovvjament għandek il-kobbor, il-gburija tal-poplu. Allura fil-każ ta' Ħażebbuġ pereżempju għaliex li anke f'lokalitajiet oħra ppruvaw jagħmlu statwa sabiħa. F'dal każ iridu jkunu daqsxejn uniċi għax iddeċidew li tkun tal-fidda biex tkun differenti.